Skont il-Prim Ministru Robert Abela, d-deċiżjoni tal-FATF li tpoġġi lill-Gvern Malti fil-Grey List ma kienitx waħda ġusta. U għal dan flow il-reazzjoni tiegħu matul konferenza tal-aħbarijiet għal dak li rriżulta aktar kmieni matul l-jum. Ta' minkejja illi Abela nnifsu kien qrib il-predeċessur tiegħu Joseph Muscat bħala konsulent fil-kabinett, sussekwentament wara il-perjodu li l-eks Ministru Konrad Mizzi u l-eks Chief of Staff Kastilja Keith Kembri fetħu 2 mit-3 kumpaniji sigreti fil-Panama. Minkejja dan u qal li l-ħidma teknika li għamel il-Gvern kienet effettiva u li qatt ma ttieħdet deċiżjoni li affettwat il-familji Maltin u Għawċin. Inħoss li d-deċiżjoni tal-Financial Action Task Force li tpoġġi lil Malta taħt proċedura tagħha li permezz tagħha jkun hemm increased monitoring għal pajjiżna ma kienitx waħda mistħoqqa. Fl-ebda mument iżda ma warrabna minn quddiem għajnejna l-interess nazzjonali. Jew ħadna xi pożizzjoni li tista' ddajjef il-prosperità tal-familji u negozji Maltin u Għawċin. Sa dan it-tant mistoqsim il-ġurnalisti il-Prim Ministru għażel li ma jitlobx apoloġija lil poplu għal ċertifikat negattiv ieħor illi rriżulta kawża tal-politika tal-Gvern Laburista. Intant, il-Prim Ministru għażel li ma jweġibx dwar x'kienu r-raġunijiet għalfejn il-Gvern Malti tqiegħed fuq il-Grey List tal-FATF. Dwar il-żewġ IOs illi kien hemm nuqqas dwarhom skont il-FATF f'dan il-mument ma nixtieqx illi nespandi dwarhom għal raġuni ewlenija illi l-FATF, il-proċedura taħt l-FATF hija illi jinħareġ statement uffiċjali. Mistoqsim il-ġurnalisti kif il-poplu jista' jafda lill-istess nies li xeħtu lil pajjiż f'din is-sitwazzjoni sabiex issa jħorġuh minnu. Robert Abela saħaq illi din l-istqarrija hija waħda inġusta. Min-naħa tiegħu il-Ministru tal-Finanzi Clyde Caruana qal illi minkejja tħassib li din is-sitwazzjoni tista' ssarraf l-ekonomija tal-pajjiż ser jibqa' jkollna żieda fl-impjiegi. Dan fil-waqt li insista illi l-bidla mhux se tinħass mill-lum għall-għada u li huwa proċess iżda fl-istess waqt tax jifhem illi dan is-suġġett tneffaħ mill-midja. Il-waqt li nifhem l-attenzjoni kollha li ngħatat lil dan is-suġġett mill-midja għaliex kif nagħmlu f'dal pajjiż kultant naqbdu ma' suġġett u niffukaw fuq biss. U fil-waqt li ż-żewġ kelliema qalu li se ssir ħidma fuq skala nazzjonali l-ebda wieħed minnhom b'mod skiet b'risposta ta' iva jew le ma qal jekk il-Gvern hux se jkun qed jaċċetta l-istedina tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Greke biex jipparteċipa f'task force nazzjonali.